Good news, iż-żewġ kelmiet li użat id-Direttur Ġenerali tal-GRTU Abigail Mamo biex tiddeskrivi l-fatt li s-sena li għaddiet Malta kellha surplus ta' 100 miljun euro. Kien riżultat li l-pajjiż kien ilu jaspira għalih iżda ntlaħaq biss-issa. Ovvjament il-gvern mexa f'direzzjoni tajba biex wasanna li illum il-ġurnata għandna surplus, però ovvjament dan ma kienx biss il-gvern, mis-settur privat li għamel kellu rwol importanti fija din u anka il-gvern li kollu attitudni pro-business u li jinkoraġixxi li settur privat jinvesti u jinvesti fl-ekonomija tagħna, ovvjament iwassal għal surplus. Fissret kif għan-negozji żaru medji din kisba importanti. Ottimisti diġà, riżultat bħal dan ikompli jagħmlilhom iktar kuraġġ. Min-naħa tan-negozju ovvjament jinħoloq kemm mod reali u anka bħala feel good factor il-konsumaturi ħossu li jista' iktar jagħmel ċertu spejjeż, jinħoloq ċertu atmosfera fl-ekonomija li tkun pożittiva. Ovvjament il-business jibbenefika minnha. U wkoll jekk la darba għandna surplus ċertu investimenti li qabel konna noqogħdu attenti li nagħmluhom li l-ekonomija għandha bżonnhom issa llum il-ġurnata jistgħu jsiru. Abigail Mamo qalet li dan ir-riżultat b'saħħtu jfisser li pajjiżna jista' jaħseb għal quddiem u filwaqt li jiċċelebra s-suċċess miksub jibqa' kawt u ffukat fuq il-ħtieġa li jinżamm infiq bilanċjat. Malta mhux biss kisbet surplus wara 35 sena, iżda kisbet ukoll it-tieni l-ogħla surplus fl-Unjoni Ewropea.